of love. افتحوا قلبكم ودنيكم على الكلمة الملاك. كل خاطر يطلب معي من قلبك يقول بس قديس كلمني استاذ من الكلمة قديسة تياك وليلاس نرشيف الكلمة تياك اسبراني illuminani بالسبيرتو قديس تياك جسو. خلي الكلمة تياك تنفذ لي قلبي وتترانسفورماني وتعملني نشبه اكتر للسيد جيسو كريستو. الجلوريا تياك مسير في اسم جيسو كريستو امين. هللويا. اللوم شاء نكلمكم فوق شي حاجه اللي المولاي بدا يبجي لي في قلبي لو الاخر فتيتين مش فرصه يجي سمعنا افريد سيميلي وسميت لكم تجا سجلت بونت شفتت بونت وقت اللي نادروا المولاي الليله. نشيكم تمروا معي في الثاني تيموثاوس كابيتول 3. الثاني تيموثاوس كابيتول 3 اللي يتكلم فوق الآخر تزمينيات. ده موش مساج بيرسي فوق الآخر تزمينيات، ده هو مساج فوق زمنيات تا كل يوم تدين. نحسب في 30 سنة كريستيانيزمو كما يقولوا المولاي تاني جراتسيا نمشي 130 سنة. نحسب في الاسبرينسا دياي ومفتيت الكريستياني اللي هنا شنحسبين اللي يرياليزاو شتيب تعالى احنا نقدو. مش هدنا لك اللي ما يعرفوا شيء عش حفنا اللي من جناتها قد سمولي عندهم حفنا عارفين. اما واحد من الاكثر مسج كوموني اللي احنا نسمعه وانا بصون نسمعه هو اللي الله يحبك. فيرا يا ولاد سمعت اللي الله يحبك ليلك؟ كونفنت اللي انت الله يحبك؟ كونفنت؟ نستنى السجراك مش 100% مليون في المية اللي الله مجنون ورايك عشان تكون مجنون بيجي يموت عليك. متى لقاس انت موتوا شيء وتجي من الطريق وشدا كلش عليك وعليا. allora المساج اللي الله يحبنا خافنا كريستياني سمعوه. infatti يسا يكون كانوا يتمن مساجي اللي رسقنا لين الله وهيك كان يكون شو سبيها. però نحسب ام نقاص forse sei sbal, ma nafx, ma jista' jkun li hemm nuqqas ta' revelazzjoni li Alla apparti li aħna nisejħu kredenti, segwaċi, disċipli, kristjani, mweldin miġdid, però Alla qed ifittex minni u minnek dak li bil-Ingliż jissejjaħ lovers, not just followers. lovers بالمالتي محبوبين ناس اما بالكلمه محبوبين تستفسر تفسر زوج فايد بالمالتي ناس اللي محبوبه وناس اللي يحبوا. هناك كلمه تتكلم فوق ناس اللي يحبوا لله اللي يحبوا لله. في الثاني تيموثاوس 3 مروا معي بالانجليز تنستمع نقرا هيار عشان هناك تقول لك ملا كنا في الآخر تزمين فيرس 1 يكون زمين difficile. بالإنجليزي يقول لك men will be lovers of themselves يكونوا يحبوا لأنفسهم lovers of money يحبوا الفلوس مش اللي يقولك الفلوس اللي تحب الفلوس. boasters يفتخروا proud جبورين blasphemers مدايا disobedient to parents داوك اللي هما disobedient لين الجينيتوري تاعهم unthankful بلا gratitudini unholy مش الكونترا تاع قديسة unloving بلا محبة unforgiving ما يغفروش slanderers
iqassu u jaqilgħu l-lajja mingħajr kontroll tagħhom infushom kattiva u jobbodu dak li huwa sew. Traitors, tradituri, by the way, daw jinsabu sew fil-Knisja u sew fid-dinja. Headstrong, rasom ibsa, ħati mkabbrin bihom infushom, iħobbu l-pjaċiri, bl-Inglis jgħidlek lovers, not just somebody who like. I like pleasure. How many of you like pleasure? Mux kollha nħobbu l-pjaċiri, no pjaċiri. Il-biraħ morna naraw play, teatru Manuel, jien l-familja tiegħi. ħadd pjaċir ħafna bija. ħadd pjaċir. Ħriġna morna l-belt, kien hemm sabiħ, atmosfera sabiħ, ħadd pjaċir. Sewwa. It's nice. Meta mor nikol xikla, jien nħobb mor nikol nikla, nikol. Naħseb kollha kemm ikom tħobbu tiklu, sewwa. Nħu pjaċir. Li du pjaċir mhuwiex dnub, imma dawn huma lovers of pleasure. Rasom ibsa, mkabbrin. Ismawa, bil-Malti, mhix daqshekk b'saħħit, għalhekk qed ngħidilkom bl-Ingliż u bil-Malti. Hawnhekk tgħidlek minflok rather than lovers of God. Minflok li għandhom iħobbu lil Alla. Ġesu f'Ġagbu, f'Mattew, tgħidlek ma tistax tħobb lili u tħobb id-dinja. Anzi, Ġesu jagħmel anke pass iktar diffiċli minn hekk, xi kultant meta jgħidlek ma tistax tħobb l-ommok u l-missierek u tħobb lili. Dak ma jfissirx ma tistax tħobbhom ta' imma żgur li ma tista' tħobb il-ħadd fid-dinja iktar milli tħobb lilu. X'qed jarina, x'qed naraw il-lejla? Li l-Alla li aħna naqdu naduraw, bl-Ingliż nippreferi ngħidha u kulħadd ħajfhem xorta waħda, he is a lover looking to be loved. Huwa maħbub qed ifittex l-imħabba. Qed ifittex l-imħabba. Ħafna drabi bħala Kristjani smajnija li Alla jrid relazzjoni miegħek. Hija relazzjoni bbażata fuq l-imħabba. Fil-ktieb ta' Ġwanni 21, skrittura li intom tafuha sew u midħla sew magħha, Ġesu qabel ma jitla s-sema jidher lid-dixxipli u jibda jkellem il-Pietru. U Ġesu staqsa lil Pietru, llum di ġietni b'revelazzjoni differenti mis-soltu. Ma għallux, Pietru, inti les li tobdi l-mandamenti tiegħi? Ma għallu xejn. Pietru, inti taf li jiena ħalli nibni l-Knisja u inti ħadkun wieħed mill-prinċipali? Ma għallu xejn. L-ewwel mistoqsija li għamillu huwa Pietru, inti tħobbni? Alla tagħti jitkellem ta'. ġili, xsibta di. Alla ta' titkellem. Ġifiri l-ewwel ħaġa li jiġi għandek Alla wara li jurik li maħabba tiegħu, x'qed jistenna lura? Meta aħna konna għadna b'nuqqas ta' għarfien serju, ħa nitkellem għalija ma naf li ħafna bħalni, minnkom bħali, kont imdorri li il-mod li forsi kunuri li l-mħabba tiegħi lejn Alla hija li mmur nixel xema. Min għalija li qed nagħmel xi opra kbira. Jom kella mmur nagħmel xi bukkett fjuri vażun quddiem xi xbija jew statwa jew pittura. Kont naħseb li xi ħaġa opra kbira. X'imħabba jrid il-mulej. Minu dal-Alla li huwa daqshekk glorious imma daqshekk personali. Dan l-Alla mhux irrevelat fil-Iżlam, fil-Buddiżmu, dan l-Alla huwa biss irrevelat fi Kristu Sidna Ġesu biss. L-ebda reliġjon oħra fid-dinja
ma jistgħu jsiru jafu dan lil dan l-Alla. Meta jiena ngħid nadura lil Alla, nimxi wara Kristu, jien Kristjan, f'moħħ Alla, f'ħsibiet Alla, tfisser, jew għandha tkun tfisser jien maħbub ta' Alla. I am a lover of God. Aħna nħobbu hawnhekk din il-Knisja u hekk għandu jkun inqimu lil Alla. Nħobbu nqattaw ħafna ħin, inqimu l-mulej bil-kant, bit-tifħir, u naraw u nesperjenzaw healings, manifestazzjoni tal-Spiritu Santu, faqt anke meta nqimu lil Alla. Għaliex Alla jinġibet lejk mod speċjali meta inti you're pouring your love on him. Id-diska l-iktar diska favorita tiegħi f'kemm inni naf il-Kristu 30 sena. Ħansasik mistoqsija bejnek u bejn ruħek. Iku Kristu jiġi jkellmek il-lejla li qed ikellmek u jgħidlek binti inħobbok. U inti bis probabbli tgħid naf. Ibni inħobbok. U inti tgħidlu naf li tħobbni. Imma inti tħobbni. Int tħobbni. Daw kollha li intom miżewġin, iżżewwixtu ma' dik il-mara jew ma' dik ir-raġel, għaliex wasalt f'punt f'ħajtek inti li mhux biss iddeċidejt li tista' tgħix ma' din il-mara jew ma' din ir-raġel, ma f'ximkien fl-erosija tagħkom inti qed jien ma nixtieqx ngħix mingħajrha. Jew ma nixtieqx ngħix mingħajru. L-imħabba fejn iridu nifhmuha f'daw iċ-ċirkustanzi. U il-koppji li huma aħna ġbija. Eżempju, għax Efesin kapitlu 5, Pawlu jagħti ġbija, jagħti assumiljanza eżempju li l-Knisja u Kristu jixbħu lil-raġel u l-mara. Ir-raġel u l-mara. Meta jiena bdejt noħroġ mal-mara tiegħi bħala arajjes, bħala boyfriend u girlfriend, jew dating, sewwa, dejna nsiru nafu xulxin, inti awtomatikament tidħol f'mod li inti tibda tgħix, tipprova tgħix biex toġob lil dan il-ġuvni, u konxjament inti tipprova tgħix biex toġob il din it-tfajla. Għaliex tibda tinġibet b'imħabba speċjali għal dik il-persuna. Tħobb il-kulħadd, ma mhux ma kulħadd trid tgħix bħal ma tgħix ma dik il-mara jew ma dik ir-raġel. Meta aħna u inti niżżewġu, inti qed tgħid għal tul ħajti sakemm indumu ħajjin. Meta inti tiltaqa' ma' Kristu u tiddeċiedi ħanimxi mal-mulej, dik hija għal tul ħajtek u għall-eternità. U kif tħobb il-Kristu ma tista' tħobb il-ħadd iktar bħalu. Ħadd. Hija mħabba unika u hawn min fid-dinja tiswielhom rashom. Tiswielek ħajtek għax jiġi maqtula għal dak li ħabbu. Amen? Halleluja. Fil-ktib ta' Ġagbu, marru hemmhekk, Ġagbu 4. Ġagbu 4. Jekk intom tindunaw fl-iskrittura tajt li Ġesu apparti li ġej għall-Knisja, ġej għal xi ħaġa oħra. Għal xi ġej. Apparti li ġej għall-Knisja, għal xi ġej.
għall-arusa. Int materjal ta' arusa? Are you marriage material? Jiena kull raġel, kull mara, inti kun hemm irġiel li jogħġbuk, jekk inti mara suppost. Jiena lili nħobbhom l-irġiel li ma jġibunix. Ja, kemm intkom koroħ. Le mhux vera, żbieħ, imma ma toġbunix f'dakinhar, bl-ebda mod. Jiena nirringrazzja Alla kif suppost ikun raġel. Jogħġbuni ir-razza femminili. Amen? Għax hekk Alla ħalaqhom. Raġel toġbu mara u mara jogħġobha raġel. Amen? Dak huwa normal. Hello? Amen? Issa naf li aħna qegħdin f'dinja ta' taħt fuq, allura llum il-ġurnata ssib minn kollox, imma ħanħalluha barra dik. U għax meta tersaq lejn Kristu, issib l-identità tiegħek vera ta' kif Alla ħalqek. Amen? Anka għal dawk li forsi tgħidli jiena qatt ma kelli problema bħala raġel toġobni mara, forsi kienu jogħġbuk ħafna nisa, dik kienet problema oħra. Jew nkella mara u jogħġbuk ħafna rġiel, problema oħra. Sewwa, allura mbagħad meta tersaq lejn Kristu inti taf li issa li maħabba li inti tittati ma jistax tkun għal ħafna, tkun għal wieħed, għal waħda. Dik it-tip ta' maħabba, mhux nitkellem fuq il-maħabba ġenerali. Sewwa, allura inti mbagħad tibda dik l-imħabba timmotivak f'kull ħaġa li tagħmel f'ħajtek. Qed taqbad xi ħaġa? Issa ħajtek tiġi motivata b'dik l-imħabba. Tibda taħseb fuqha jew fuqu x'ħadd qatt tagħmlu flimkien, fejn ħadd tmorru flimkien, xi pjanijiet ħadd tagħmlu flimkien, xi ħaġa interessanti meta inti tibda tesperjenza din it-tip ta' maħabba li ismawha tisseparak. Kemm minnkom miż-żewġin? Jew kontu miż-żewġin? Tajjeb. Meta inti iżżewwix ma' martek jew ma' żewġek, dik li mħabba s-separatek, taf. Min ommok u missierek, min ħutek. Illallu kemm powerful din l-imħabba. Is-separatek minn bosta nies oħra li tħobb u li jħobbuk. Imma hija maħabba totalment differenti. Inti tħobb il-kulħadd, imma m'intix lest tmut għal kulħadd. Ġesu kif ħabbek lili u lilek, ħabna b'imħabba li kien lest imut għalik. U x'jitolbok lura? Imħabba li tkun lest li tmut għalih. Forsi ma tmutx bħal msiken qed imutu nies Kristjani ġewwa Niġerja, imma tmut għalih kuljum billi dik li mħabba tesprimija billi toffri dak li jħobbu. Meta konna għadna qrajjes jiena u l-mara, konna qrajna ktieb jismu The 5 Languages of Love. Ġili qrajtu? The 5 Love Languages? Ir-raġel għandu ċertu lingwi u l-mara għandha ċerti lingwi. Kull raġel għandu lingwi differenti mill-raġel ieħor. U kull mara għandha lingwi ta' mħabba differenti minn mara oħra. Għattabdu xi ħaġa? Taf li Alla wkoll għandu lingwa tal-imħabba? U mhux dak li tħobb int, dak li jħobbu. Ħafna drabi anka bej relazzjonijiet anka ħbieb, imma anka bej il-koppji. Jien ovvjament, apparti li jiena miżżewweġ u għandi l-esperjenza tiegħi, però intaqa' ma' bosta koppji li meta jkun hemm pereżempju disgwid jew nuqqas ta' agreement, l-ebda wieħed minnhom ma jgħidli noboda jew nobodu. Inħobbu pastor, inħobba, imma. Waħda mill-problemi, taf x'inhi?
Għax mhux qed jagħtu l-imħabba, il-lingwa tal-imħabba li toġob il-ieħor jew toġob l-oħra. Xaġa komuni bosta ma' ħafna rġiel. U ma tafx nħobba bas, mhux mur naħdem għaliha u għallu liedi, mhux sagrifiċċju għalihom. Tajjeb. Imma biżejjed għal-mara tiegħek dik it-tip tal-love language. Għax possibbli kieku mhux qed gerger. Hemm xi tip ta' lingwa ta' mħabba li hi tixtieq u inti min tixtaqilha jew forsi ma tafx tagħtilha. Bil-kontra wkoll. U mela ma nħobbux insajjallu naħsillu ħwejġu sewwa u nrabbilu lil-lodiedu ma nħobbux. Per eżempju, jien naf. U per eżempju jien naf, da jħobb, per eżempju bħali kollox fordni. Sewwa? Nil-mara tiegħi mhix il-każ, imma ġest biex intikom eżempju. Għaw irġiel per eżempju li jdejquhom b'ċertu affarijiet u din il-mara għal xejn. Ma tagħtilu xew ma tafx tagħtilu. Allura minn dak il-att vera jħobbu l-xulxin. Sewwa? Imma l-lingwa tal-imħabba li għandu bżonn jew il-lingwa tal-imħabba li għandha bżonn, mhux qed tagħtilu jew mhux qed jagħtilha. Allura l-istess hekk mulej. Jiena u inti nistgħu mmorru ntuħ il-fjuri. Nagħmlu x-xamat għalkemm Alla ma jibżgħux mid-dlam. Sewwa? Jien naf, nitfawlu minn għalina jien naf immorru bħalma konna qabel sewwa illum ma nagħmluhiex. Nitfaw xi offerta f'xi stat u f'xi kaxxa tal-istat jew fil-vara jew whatever. U minn għalina qed inħobbuh. Forsi llum il-ġurnata meta aħna nġibu d-deċ ma l-offerta dan il-mulej, vera tinħobbuh, imma hemm iktar. Dak kwalinkwa Kristjan jista' jagħmel għax hija xi ħaġa faċli biex tagħmel. Hemm affarijiet li Alla jħobb. U jista' jkun li u inti jridu nikbru fihom billi nagħtu l-imħabba li Alla jixtieq minni u minnek. Waħda mill-affarijiet li tallimt meta kont għadni l-Amerika, kont għadni fil-Bible College, waħda mit-talb li anka ġieli tlabt magħkom u ngħidilkom biex titolbuha, hija mulej għallimni nħobb dak li tħobb int. Għax jista' jkun li hemm affarijiet li nħobb int tobgħodhom. Ħantik eżempju. Ħadd ma jħossu kondannat, right? Forsi inti Alla jgħidlek jiena ma rridekx tpejjeb. Imma inti tħobbu s-sigaret. Għadek tħobbu. Għalhekk ftit ilu għedtilkom u nerġa' ngħidilkom, id-dnub li għadu jżommok makkis, itlob l-Alla jgħalmek tobgħodu. Itlob l-Alla jgħalmek s-sigaret. Jista' jkun xi vizzju ieħor. Issa jekk għandek xi hobby, il-hobbies Alla m'għandu xejn kontra l-hobbies, sakemm basta ma jsirx l-iktar ħaġa li tħobb. Hawn għandu l-hobby tal-ħamim, hawn għandu l-hobby tal-gamim, hawn għandu l-hobby tal-sajt, hobby whatever. Basta ħansek mistoqsija. Kieku Kristu jgħidlek give it up for me. ċedi għalija. ċedi? ċedi? Għantikom eżempju żgħir. Żgħir għal ħafna, għal xuħud ċoċċata, sewwa. Per eżempju, jien tafu x'inħobb. Nħobb il-Playmobil. Sewwa. Xiftit ilu ħsibt fuqha, kieku l-moli jgħidli iqaf. Lest inċedi? Faċli ngħidilkom illum iva. Ovvja, lest inċedih. U s-probabli l-mulej, issa l-mara tiegħek tibda titlob minnhom qudiem, mulej jgħidlu jċedih. Sawa, imma faċli ngħidlek u żgur li nċediw, da żgur. Sawa, imma vera ċedih. Jekk inti il-martek jew il-żewġek hemm affarijiet li jixtieq minnek, hemm affarijiet li tixtieq minnek hi. Inti mhux qed ngħidlek li tobgħodha jew tobgħodu, imma hemm love languages
Aħna nitkellmu fuq Alla, imma mill-parallel bejn il-Knisja u Kristu. Hemm love languages li għalkemm inti vera tħobb il-Alla, għadek daw il-love languages minn tax jomlu lill-Alla. U nfakkrek, Alla li aħna naqdu, he is a lover. Isn't that amazing? We serve a lover, guys. We serve a lover. Issa, ħanu sa' d-eżempju zaħirax, u għawet mill-liċ kien vizzijiet ħżina. Koroħ, mish ħajtfak l-infern, għal-kemm iġelek tinxtam daqs li kiku għaddejt minni. Is-sigaret. Joħobbok Alla bis-sigarettu minn u mux ovvja li joħobbok xorta wahda. Imma kieku jishtiq kieku. Li jinti teħx minn għajri da. Affarijiet żgħar. Sewwa, għaw min forsi huwa għandu addiction differenti. Għaw min iħobb il-ħbieb iktar mill iħobb il-Alla. Alla ma jridekx tħobb il-ħbieb, mhux ovvja Alla jridek tħobb il-proxmu. Anka jridek tħobb il-min jobodok għaxseb wara għal dak li jħobbuk. Iktar minn Kristu. Iktar minn Ġesu. Kantikom eżempju zaħir, nirgom zaħir, għax dej dak li jena nara madwar id-dinja zaħir. Meta jena nsifer biex namel missjoni, biex immorru nevangelizzaw nġibu l-erwieħ lej il-mulej, u nibdew u nistabilixxu xi knisja, aħwa fin-natural għala bibi marita meġi. Jiftaħat juħor il-knisja. Dal-ħesel kollu biex noqgħod nivvjaġġa sewwa, biex noqgħod immorri noqgħod f'sodd oħra u qabli xi kultant nkun skomdu, u mbagħad xi kultant ituni kelli ma jogħġobniex, u xi kultant mmorru postu biex kemm nibda nkun għajjien u vjaġġa dawrela fin-natural. It ain't my thing. Tafa li x'namlu? Għax nemmen li Alla sejjaħli u jixtieqni nagħmel dak ix-xogħol. Għax kieku ma nagħmlux. Jina il-mara l-bira tkellimna. Kważi qatt ma nieħdu xi sibtoff jina il-mara fl-imkien biex noħorġu qatt. Taħseb li dejjem ikolli jabtit niġi l-knisja noqgħod nipritkalek lilek. Oi, I follow Jesus, I'm not him. Don't get fooled. Gordon jagħmel li affarijiet tal-mulej għax Alla jħobbu. Jien nħobbu, ma mhux dejjem inħobb dak kollu li jħobb Alla, ta' ma fajt li ma nħobbhomx. Mhux għax komdi. X'bax komdi? Imma xi nħobb lil Alla. Nemmen li per eżempju l-mulej jkun irid minni nagħmel ċertu affarijiet li ma jgħġbunix. M'għandix interess fin-natural. Fin-natural. Imma jekk jiena ngħid il-Kristu nħobbok, x'ħajjidli? Il-Petru x'qallu? Nagħmluha komuni, nagħmluha basic. Ħu ħsieb il-poplu tiegħek. Ħu ħsieb il-lulidi. Murejt id-dinja fuqi għax jiena dak inħobbhom ukoll. Ħalini bil-kwit mulej, ja ħasra, ħalini nħuna qabrejk. Imma teġi ħaddi jgħidilhom. Nidaħseb li dejjem ikolli jabdi noqgħod evangelizza. Le. Mela għalfejn evangelizza. Għax nimmotiva ruħi li jekk jiena vera ngħidu Ġesu nħobbok, irrid nagħtih dak li jħobbu. Jiena Gordon ġammanxa natural taf xinħobb. Nisfen, nara l-films, kieku nista u kieku neffordja mmur nikol barra kull jum u nilab bil-Playmobil. Dak xi jħobb Gordon ġammanxa natural. Nħobb il-films, imur nara teatru, I love it. That's what Gordon loves. Alla, nħobb inkanta, teatru nħobb ħafna. Alla, l-ebda waħed minnhom huwa dnub dak.
Imma l-moment impoġġi qudiem Alla jiġi dnub. Il-moment li jiena nagħmlu minflokki nagħmel dak li jħobb Alla jiġi dnub. U mhux veru qed inħobb l-Alla. Għax qed nippreferi xi ħaġa li nħobb jien fuq dak li suppost jiena nħobb l-ewwel u fuq kollox Kristu. ħafna mid-drabi jiena u inti ma nonqsux l-Alla għax nagħmlu xi dnub ta' barra minn hawn ta'. Xi kultant nagħmlu affarijiet għax x'hekk irid. X'm'għandix bdiet imur nitlob? M'għandix bdiet noqgħod naqra l-Bibja? Kemm għandhom naqra l-istess dejjer? Kemm il-darba qrajt tal-Bibja? Taqtawx qalbkom ta' għax kol meta l-Ispirit taqra l-Bibja hija ħajja u terġa' tieħu fir-revelazzjoni ġodda. Sewwa, ma kemm qajtu ma nies jgħidulkom mhux kollha qrajt tal-Bibja? Ġieli qrajtuhom ġieli? Ġieli qrajtu ma dawk in-nies? Jien qrajt tal-Bibja da, hija da. Tifhem? Il-kelma tal-Alla hija ħajja titaqra kull jum. Hawnhekk fejn tidħol l-imħabba sagrifiċjali li inti ma tagħmilx affarijiet għax tħoss, imma tagħmel affarijiet għax tħobb. U nut li intik dak li nħobb jien. Li kieku inti dak li nħobb jien għal il-mulej ngħidlu ara jiena nħobb il-Playmobil. Nafrilek il-Playmobil. Jiena nħobb l-Murnikol fir-restaurants. Lord mulej Glori irċivi Glorja ħa Murnikol. Mulej nħobb nisfen. Dak li nħobb jien. Dak mhux il-lingwa li tħobb Alla. Issa dejjem ħafna xi tagħmlu, għax il-koppji xi kultant hekk joperaw. Li nħobb jien nagħti lilu, jew li nħobb jien nagħti lilha. Le tagħti lilu dak li jħobbu. Tagħti lilha dak li tħobbi. U dak huwa proċess ta' salib. Tmut għalek innifsek. Min jaf kemm il-darba il-mulej meta kien fil-vjaġġ li ħajjiġi imdendel arwinew da fuq salib pubblikament fuq olja fil-kasħa u fil-bart u fis-sajjeti. Sewwa? U min jaf kemm il-darba ġbajt. Għajjejt. M'għandix ħabtit dan is-salib. Imma mulej, mhux dak li rrid jien. Ma dak li trid int. Meta inti tittumilja ruħek, qed tagħmlu għax tħobb l-Alla. Meta inti taqra l-kelma u tqatta' ħima l-mulej qed tagħmlu għax qed tagħtik il-lingwa li hu jixtieq minn għandek. Il-love languages tal-Alla. Kull ma nagħmel jiena u int lil-mulej, inkluż fi żwieġ ta' ismani tħaltux il-frifet mal-imħabba. ħafna mill-mixja kristjaneżmu ma fiex frifet. Ġurati fija, draguni. N-nies jajruk, jiżżufjettaw bik, jaqilgħu fuqek, jaqilgħulek il-ħama. U tibqa' miexi tħobb il-Kristu. Biex meta tasal quddiem u jgħidlek well done my good and faithful servant. Minix ma jiddispjaċinix ta' grazzi mulej il-mixja tal-mulej hemm il-ferħ tas-salvazzjoni tiegħu. Amen? Imma kull ma nagħmel irid jiġi motivat bl-imħabba lejn Kristu. Xi jrid minni u minn għandek li nsir nafu aktar. Filippin kapitlu 3 vers 9-12. Li nsir nafu iktar kull jum. Jiena nħobb nisma' ħafna preaches. Nisma' preaches ta' kelliema li bravi u ma midluka bl-Ispiritu Santu. Biex nimbena jien. Kull jum nuhu pjaċir għattaħin inkanta. Apparti li nħobb inkanta,
u anka bil-professjoni tiegħi jiena kont kantant professjonista. Imma nkanta lil mulej. Taf li din hija xi ħaġa interessanti. Meta ħanejdilkom bl-Ingliż, bl-Ingliż iddu l-aħjar. When someone is in love, he sings. Even if you sound like a cricket. Issa, mux għednejlek you only sing, only if you're in love. Għax ħan nispiċċa inġellet rux makta kopji l-lejla. U ħat mar id-dar, jaqaw inti li ma tħobnix. Għalek ma tkantax. Le, ismoni. Imma in-nota, din notajta dil-ġimma, kważi ħafna drabi, ħalli ma ngħidx kull jum. Imma ħafna drabi nqum b'xi diska ta' qima fil-ispirtu tiegħi. Ġili notajtu għadi, ġili. Tqum b'xi diska. Why? Issa, naf li mhux kulħadd inklinat kantant, imma kulħadd għandu jkun inklinat lover. Ħsibietek kuljum għandu jkunu l-ewwel fuq il-mulej. L-ewwel. Ma tistax ikollok tgħid pastor jien għandi ħafna ħbieb li nintaqa' magħhom u daw laqqas jafu li int Kristjan. Jew tibża tgħidilhom li int Kristjan. Jekk vera int qajt ma' Kristu ħad tkun impossibbli biex ma titkellimx fuq Ġesu. Għax inti m'hemm bżonn ngħidlek mur evangelizza, din ngħidlek ibda mħabbeb pa' Kristu u bil-fors ħajkollok titkellem fuq. Because you talk very easily about whom you are in love with or whom you love. Faċilment titkellem ma' ħbieb fuq dak u fuq dik li intħobb. Hawnhekk titkellem fuq Kristu llum. Amen. Għattaħin kanta lil-mulej. Forsi jekk ma tkantax waħdek kan qabad diski llum fuq YouTube, social media, whatever, fejn hemm diski tista' tkanta magħhom ma tiqder għall-mulej miegħhom. Iktar ma tkanta, iktar ma tqatta ħin miegħu, iktar tiskopri l-imħabba tiegħu għalik. Il-maħbub vera ta' ħajtek. L-ewwel komandament fil-ktib ta' Mark 12 vers 30 u hemm passaġġi oħrajn fil-Bibja, meta saqsew il-Ġesu x'inhu l-ewwel u l-iktar komandament importanti. X'qalilhom? Ħanilek xkont għal ħafna snin biex kont naħseb Alla jħobbok ħafna. Ekkel l-impressjoni. Tinnota li l-ewwel komandament ħobb lil Alla. ċini? Ġri Alla qed ifittex nies li jħobbuh. Mhux ġas nies li jaqduh, jew nies li jkantawlu, jew nies li jibnu l-orfanatrofi u l-knejjes u l-binjiet sbieħ. Alla qed ifittex nies li jħobbuh. Who is this amazing God? He is a lover. L-ewwel komandament, x'jrid Alla minni? Ħobbni. Ħobbni. Mbagħad faċilment nagħmel il-kumplament. U jekk tagħmel il-kumplament mingħajr imħabba, tmut. Ir-relazzjoni tiegħek tmut. Jew qatt ma bdiet. U hawn ħafna nies reliġjużi u wis probabbli jew inti kont minnhom, jew nkella taf bħalhom fejn jagħmlu ruxma ta' servizz lil Alla. Anka opri tajba, u fl-opri tajba m'hemm xejn ħażin, huma opri tajba xorta opri tajba, imma m'hemmx imħabba Alla, jagħmluhom biss bid-dover u opri mejta. Qed tifhmuha? Li kien kellek tuħu step lura inti u tagħmel riflessjoni.
Jiena niġi l-Knisja nixxierek għax nibża li jiġġudikani Alla jekk ma nġiex il-Knisja. Jiena nġib id-deċ ma l-offerta tiegħi għax nibża li Alla jiġġudikani. Jiena naqra l-Bibja għax nibża li Alla. L-Iskrittura tgħidlek fl-ewwel Ġwanni 4 tgħidlek dak li jibża x'għadu ma skoprix l-imħabba tal-Alla. Għax l-imħabba tkeċċi kull forma ta' biża'. Għaliex jiena u inti naqduh l-ewwel u l-iktar ħaġa importanti għax suppost fija Alla sab l-laver maħbub. Għaliex irid nagħmel is-sew. Forsi jekk nagħmel xi ħaġa bil-moħħ ħadd ma ħajskopri. Imma jekk jiena nħobb l-Alla nista' nagħmilha b'wiċċi minn quddiem. Forsi vera ħadd ma ħajsir jaf. Imma jekk inħobb l-Alla nista' nagħmilha vera jien di. Ma tistax. Jekk inti tgħid tħobb l-Alla tista' inti żżomm l-anżita fl-istonku tiegħek kontra nies li Kristu Alla ħobb ukoll. Għax aħna ħafna drabi ninsew li n-nies li weġġawk u forsi inti tħares lehom bħala dewwa imma Alla jħobbhom ukoll daw. U inti titgħallem tħobbhom. It's not easy. Amen aħwa. Tabdu xi ħaġa l-lejla. Amen. Alla irid jiena u inti lil mulej irid li ma jkollux competition. Meta jiena kont għadni ngħix l-Amerika kont nivvjaġġa fi states differenti. Kont ngħix Oklahoma, kellna kelli karozza u kont nivvjaġġa immur nipridka fi knejjes differenti. Qabel ma ġejt Malta. Niftakar darba, niftakar ċara, kont nipridka ħafna fuq l-intimità mal-mulej, l-intimità ma' Kristu. U niftakar darba ċar, smajt il-mulej jgħidli dal-kliem. Son, will I ever have to compete for your love? Will I ever have to compete for your love? Illum, il-kompetizzjoni żdiedet. Dak iż-żmien meta l-mulej qal li dik il-kelma TikTok ma kienx jeżisti, Facebook ma kienx jeżisti, ħas mobiles ma kienu jeżistu. L-allu passer daqshekk kbir inti. Le. Daqshekk għamel avvanz il-teknoloġija f'daw l-aħħar 10 snin, 20 sena. 20 sena ngħix Malta. Qabel ma ġejt Malta dak li kien qalu lill-mulej. Smajt li skrittu il-mulej jgħidli ċar. Will I ever have to compete for your love? Think how much competition there is for your love every day. Kemm hemm kompetizzjoni għall-imħabba. Alla ma jridx iktar minn għandek. Infatti m'għandu bżonn jiena u inti nafu Alla m'għandu bżonn xejn. X'għandu bżonn il-mulej? Ma he cannot force you to love him. You have to give it freely. Ma jistax jisforzak li tħobbu. Tittatija l-imħabba minn qalbek bil-libertà. Jixxenna il-mulej l-imħabba. Mux tab xej il-mulej jgħidlek fi Ġwanni 4 vers 24 u 23. Alla huwa spiritu u kull min iqim l-Alla jaduraħ iqimu fil-spiritu u fil-verità. Dik il-kelma tqim ma toġobnix. Għax titlef is-sugu tagħha. Il-kelma worship aħna naħsbuha ħafna drabi xi diska sabiħa. Tqim tfisser to pour your love upon. Tak tfisser tqim. Tak tfisser tqim. Li inti issawwa bl-imħabba tiegħek fuq xi ħadd. Dak tfisser tqim. Għandha sinifikati oħrajn imma dak huwa l-essenza tiegħu. Halleluja. Morru fi ktieb ta' Ġagbu, kapitlu 4. Alleluja. Ħanurikom xi ħaġa. Alla fi ktieb ta' Eżodu, jekk min ser żball kapitlu 14, jekk min ser żball fil-xahar ċekkjawha, wieħed mill-ismijiet tiegħu taf x'inhu? Hawn xi ħadd jgħidli? Ħanurikom fit-Testament il-Ġdid.
Kapitlu 5 ta' Ġagbru, kapitlu 4, skużani, ta' Ġagbru. Vers 5. Wieħed mill-ismijiet ta' Alla, u jekk inti ma tifhimiex din, itlob Alla jfhimilek u jtik ir-revelazzjoni tagħha, wieħed mill-ismijiet ta' Alla huwa Alla Ajjur. Kontu tafu inti ma li Alla Ajjur? Għal-bidu ma konx nifhem ma x'tfisser Alla Ajjur. L-ewwel Korintin kapitlu 13 tgħid li l-imħabba ma terx. X'taħwedu dan? Jew jgħir, jew ma jgħirx. Qed tara l-Bibja tikkontradixxi lil nifisha? Le. Alla Ajjur bħalma raġel fuq martu, issa naf li għawejra ħażina. U mara fuq żewġa, għandu jkun hemm ċertu għejra ta' protezzjoni. Għaliex dik hija mħabba maqtuha biss għal persuna waħda. L-imħabba li Alla jrid minnek hija għalih biss. Mux għad jgħidlek tħobbx il-lajrek, mux ovvja titħobb il-lajrek, mux ovvja titħobb il-proxmu, u mux ustess għallek biex tħobb il-ledawa tijak. Imma l-imħabba li hija rezervat għalih, dik għalih biss. Uj, taf li Alla għandu imħabba rezervat għalik biss. Taf li kif uħobb li l-ek ma jħobbx li li. Li li jħobbi bimħabba kif the best I can be loved. The way God loves you is a custom-made love just for you. Ġazaja u Mikaja, sit-tfal tiegħi. Jiena u Marti, it-tnejn nħobbuhom. U nħobbhom indaqs, total indaqs, xejn ma wieħed it-tnejn. Prezzjużi għalija ħafna. Imma naf Mikajas x'tip ta' mħabba jħobb. Naf ġoża x'tip ta' mħabba jħobb. Għalkemm hemm ħafna simili, imma wkoll huma differenti. Ejna mill-mod inti, pereżempju, għandek 5 tfal. U pereżempju wieħed minnhom iħobb il-ġelat tal-mango. U inti dej tara għax inħobbhom kollha ħanixxilhom il-ġelat tal-mango. Qabli dak li jħobb il-ġelat tal-mango vera ħajapprezzak. Imma l-oħrajn jgħidu papa, imma ħobbux il-mango. Issa jena Gordon Ġamman xa jħobbu l-mango. Sawa? Allura, l-imħabba li issa offrejt il-dak li ma jħobbux il-mango ma tfisser ġeħali. Alla jħobbok lilek bl-imħabba li jint għandek bżon tirċivi. Mux kif ħobb il-Pastor Gordon, unikament għalik. He knows what makes your heart tick. Isn't that amazing? We serve a lover. We serve a lover. Ismuha. Ġagbru 4 vers 5. Taħsbu li għal xejn l-iskrittura tgħid l-ispirtu li jammar fina jħobb bimħabba ajjura. L-imħabba talla fik hija ajjura għalik. Jiġri warajk, jistennik. Iftakar darba meta konniex l-Amerika kont immur qattaħin għalija f'kamra partikolari. Niftakar fl-ispiritu tiegħi jisma' jien qed l-mulej għaw jiena mulej. U nisma' l-ispiritu tal-lejli, I was waiting for you. Niftakar darba oħra, f'mumenti oħra mulej għalli, I missed you, my son. How do you miss me? You miss me. Ma ġejjin kollu fija. How do you miss me? Għaliex jimmissja dak l-imħabba ta' lover. Il-lejla, għalla affarijiet li ħan inkoraġġikom tagħmlu taf x'inhi. Forsi mhux bil-forsi l-lejla, mek tista' tagħmilha lejla mela lejla. Imma għada matul il-ġimgħa
go and have a date with Jesus. Go and have a date with God. And try to do it often. Xi kultant, familja, nuħdu peċir fl-imkien, imma ikun hemm żmien fej jina u l-mara jkollna bżonn nqattaw ħin jina u biss. Alla juhu pjaċir li aħna u inti għandna din ix-xirka hekk nixxirku fl-imkien u Alla jrida dik. Ma tirreplejsjax. Il-moment li Alla jrid tkun waħdek inti u biss. Amen? Halleluja. Ġesu jgħidilna l-ewwel u qabel kollox anka l-kmandament jixtieq li jiena u inti nħobbuh. Dik l-imħabba għalih tal-ġen. Halleluja. Jekk jiena nħobbu mela naqdih. Għax inħobbu? Jekk jiena nħobbu ħanejt il-ħadd ieħor bih. Jekk jiena nħobbu ħansib ħin biex nqimu, nfaħħru, nirringrazzjah. Ħankantalu. Meta jiena nħobb l-Alla, jien ħanitallem nibda nħobb li tħobb int. Nibda tħobb li nħobb. Per esempio, di li ġini smajta fil-kopji. Li per esempio, mara li ma jinteressajx il-futbol, ma nafx jekkawx minnkom hawn, u tispiċċa għax żewġa jħobb il-futbol, tibda issegwi l-futbol biex jagħmel dak li jħobbu. Mbagħad qabel jsiru akkaniti u jikrew problema, per esempio jżomm mal-Inter u jżomm mal-Juventus. Kopja, jek tħobbu l-istess tim, ma rajta xinkalla tispiċċaw tiġġil. Imma vera di, jew kella bil-kontra. Raġel ma kienx jħobb ċertu affarijiet u għax il-mara tħobb ċertu affarijiet. Jispiċċa jagħmelhom magħha u jispiċċa jħobbhom ukoll. Ħobb dak li tħobbi. Għallekku. Għallimni mulej nħobb dak li tħobb int. Xi jħobb il-mulej? Number one ħajlek xi jħobb. Jħobb in-nies. Brothers and sisters. Taħdu wiex bi kbira li ngħidilkom. Li jiena ġieli ntqajt ma' Kristjani jgħiduli kemm nitdejq nkun man-nies. Tiġix tgħidli biex immur man-nies ta' ħi ara ħi. Aħjar tiġi tgħidli noqgħod f'kamra waħdi. Jekk kien il-persuna naf li hawn ċertu karatteristiċi, ma inti ma taħsibx li Alla jħobb in-nies. Ħobb in-nies li Alla jħobb. Mhux qed ngħidlek tħobb dak kollu li għamlu. Imma ħobbhom biżżejjed li jekk inti ħad tkun l-ambaxxatur ta' Kristu, bil-fors titqatta' ħin man-nies. Hawn min ma jiġix Knisja taf għaliex għax jiena ħi bejni u bejn Alla. Bejnek u bejn Alla hemm ħin u dak. Imma jħobb il-familja wkoll. Iħobb ix-xirka l-mulej. Iħobb ju pjaċir jara l-għodidu miġbura fil-imkien. Waħda ma tirreplejsjax l-oħra. Inħobb dak li jħobbu. Inħobb inqimu hawn nies, mamma mia mulej Ġesu. U jalla tisimgħuni u ħanejdilkom bl-imħabba. Jiġu l-fellowship. Di mhux ċanfira, di talima. Iwa mamma mia m'intix. Mhux qed ngħidlek biex tagħmilha għax timitani, għax bħal robot. Iwa m'intix kapaċi. Tkanta, tfaħħar. Iwa satej sħaħ. Tħobbu l-mulej? Iva. Ma tantx tiderta? Imma Alla jara l-qalb. Importata f'dana għal-wiċċek li inti suppost tħobbu. Mamma mia, just honey.
U xi kultant ipoġġew li qudiemi, iktar u iktar ħalli jagħmlu li l-imħabba tiegħi iktar sagrifiċjali li jgħalmu lej. Ġesu mulej, intix kapaċi terfa' jdejk, tkanta lil mulej, titlob. Kulħadd jitħaq. Resurrection power, rise from the dead in Jesus' name. Lord, help us. Amen. Help your pastor, please. Kemm hu pjaċir? Jien hu pjaċir aħseb wara l-mulej. Meta nara l xi ħadd għax inkoraġġini u aħna ninkoraġġu lil xulxin b'xulxin. Kemm hu pjaċir meta nara l xi ħadd bidej miftuħa jew mollija, jew raxa baxxuta, jew ikkanta, jew jikpi. Mhux qed ngħidlek biex fossa qed tikpi. Tifhem? Aħna jew maħniex. X'ġejt? Ejja ta' mhux qed inkaċċik imma x'ġejt tagħmel? Jaw ġejt sforzat. My goodness gracious, Lord, have mercy. Għaxina mux dik id-don tiegħi, don. Mela li tħobb don. X'donu? Taf xi sejjaħ naqra umiltà, naqra flessibilità. Għaxina ma nħobbx nider, ħadd mu ħajħares lejk, toqgħodx ħarbes rasek. Isimawni, jiena nider irritu marriċ. Issek għandek problema għax taħseb li jiena nider. Sew jekkux fuq YouTube jew televizjoni, taf xista għamel li żar. U toħx tara, isma biss. Mux ħanuħu għalija, jien? Issek inti taħseb li jiena dan għamlu biex nider, the problem is yours, not mine. X'taħseb int, ma jgħid xejn fuq ħajti, jirrifletti biss ħajtek u qalbek. Amen. Jekk inħobb il-Alla, inħobb nagħmilha ma' dawk li jħobbu lill-Alla. Inħobb il-verità. Ma nawwitx il-verità x'Alla jħobbot il-gideb. Inħobb inkun ħanin, twajjeb, qalbek tajba. Xi jħobb il-mulej, daw kollha skitturi. Il-ħnina. Taf li Alla jħobb il-ħnina? Do you know that God loves mercy? Are you a merciful person? Tkun ħanin inta stendi ħnina? Naf li għaw mamin ta stendi ħnina u jipprova jerġa' jbambalulek. Naf, għansford, ningrazzja Alla li ma tantx intqajt magħhom fil-ħajja tiegħi ma ntqajt magħhom ukoll. Imbagħad tħan tituri l-ħnina tiegħek billi titlob għal-jom, tixtiqolhom il-ġid imma minn qalb, tistja qalbek biex qalbek tkun ma tkunx imħassra. Imma xtiqolhom il-ġid, tlob għal-jom berikom titsin. Ħobb l-ħnina, ħobb is-sewwa, righteousness, love righteousness. God loves righteousness. Kif nista' jiena inħobb jew nittollera għaffajt li maħmieċ qudiem Alla, mux għal-ħżina tal-li għabodhom, jabborrijom. Kemm hawn Kristjani ħan il-fesna għakallijiet u ħan it-testjalek qalbek il-lissa stess. Jivvotaw politikanti li jagħmlu affarijiet li Alla li inti tħobb jabborri. Kieku vera l-Kristjani jħobbu l-Kristu, kieku għada jien Prim Ministru. Jew xi ħadd bħali, raġel talla. U xi ħadd minnkom li tħobbu lill-Alla vera u li tħobbu l-pajjiżkom għax Alla jħobb il-pajjiżna. Imma il-problema bħalma jitgħu tieni Timotju 3.
ħafna ma jħobbux illa l-lahwa. Jħobbu kollox, barra verament jħobbu l-Allah. Inħobb il-ġustizja. Inħobb l-umiltà. Inħobb l-nur. Inħobb dak li jħobbu. Lejla itlob il-mulej. Spiritu Santu jigwidak. Mulej, make me a lover of God. Make me a lover. Għamilni bl-Inglis, kif tgħidha bil-Malti lover? Maħbub. Maħbub tisser ukoll xi ħadd li huwa loved. We are already loved. But now he is looking for lovers. Lovers. Baxxi rasek. Għal għajnek. Tkellem għal Ispiritu Santu. Fejn inti? I want to be a lover. I want to be a lover of God. And loving what He loves. As I said, love one another. Love people. Not love always what they do, but love them. ħobb il-poplu, ħobb il-nies, ħobb il-knisja, ħobb il-nies tal-Alla. Jekk tħobb ma tistax tattakka n-nies tal-Alla. Jekk tħobb vera ma tistax tattakkom. Mhux bil-fors taqbel f'kollox magħhom, ma tistax tattakkom. Itlob miegħi, jien nitolbu f'imkien. River of Love is a church, a fellowship, a family of people who are loved and love God. River of Love, xmarra ta' mħabba huwa familja, knisja, komunità, xirka ta' nies li maħbuba minn Alla u jħobbu lil Alla. U jħobbu lil xulxin. Dak li jiena nagħmel irid ikun immotivat bl-imħabba lejn Kristu. Jekk da ma naqbilx miegħu, jew whatever, jew jaqbilx miegħi, jew għamel xi ħaġa li ma qbilx miegħu, irid inħobbu xorta. Hemmhekk ħadd turi l-imħabba tiegħek vera. U mhux faċli. Ħares lejn is-salib, u tkun taf kemm faċli l-imħabba tal-Alla. Imma l-imħabba tal-Alla ġie msawba f'qalbi u f'qalbek permezz tal-Ispiritu Santu. Jiġifieri laqqas mulej inti diġà tfajt l-imħabba tiegħek fija, ejni nikber f'din l-imħabba ħalli number one u qabel kollox għamel minni maħbub ta' Alla. Amen? Kulħadd jitlob għajaj. Idlu missi għaddis. Grazzi tal-kelma tiegħek. Ġesu inti ġej għall-arussa mimlija mħabba għalik. Imlini bl-Ispiritu Qaddis tiegħek. Mulej hemm nies f'ħajti li weġġawni. Imma inti tħobbhom xorta. Għalhekk kallimni nħobbhom xorta waħda. U nxilhom il-ġid. U nagħmilhom il-ġid meta hemm l-opportunità. Għallimni nobgħod dak li tobgħod int. Il-ħażen, l-inġustizzja, l-perverżjoni, l-gideb. Dak li jweġġa r-ruħ, dak li jweġġa l-bniedem u dak li jweġġa lilek. Mulej jagħtini grazzja u għamel minni maħbub ta' Kristu. Mhux dejjem mulej fin-naturali kolli aptit nagħmel dak li tixtieqni int minni, imma għax inħobbok u għax int ħabbejt lili. Mulej dak li nagħmlu motivat bimħabba għalik. Ġesu, nofrilek ħajti bħala sagrifiċċju ta' mħabba. Millum il-quddi f'isem Ġesu Kristu. Illum ukoll niddikjara Ġesu inti l-mulej tiegħi, is-Sid tiegħi u s-Salvatur tiegħi. Salvani mulej, mexxini mulej u għallimni u trasformani
mulej tiegħi u Alla tiegħi. Aħdem inti f'ħajti u għamel minni dak li trid int. Għax inti ħabbejtni u bl-istess mod irrid inħobb jien lilek. Millum il-qudiem f'isem Ġesu Kristu. Amen. Alleluja. Għadu glorja l-mulej Ġesu saħu. Amen. Għal daw kolla li jintom qed issegwu fuq Facebook u YouTube u televizjoni. Kull jum itlob il-Alla. Nippreferija bl-Ingliż. Make me a lover. Make me a lover of God. Every day. In heaven, there are lovers. And He called us to a loving relationship. Amen. Paċi ma'kom YouTube u Facebook. God bless you. Narawkom għada fil-ħodu flasġu. En umu għahwa. En kontawilu dik id-diskan il-bulli.